Minister Carmelo Abela questioned by police over HSBC claims. Abela maja id-depo. Carmelo Abela facing police probe into HSBC highest allegations. Dawn u ma biss uħut me rapporti fil-medja ta' pajizna il-li kienu publikati f-meju li jadda. Iżda uħroċi il il-Ministru il Carmelo Abela għal xiraġuni jinsab konvent li ju mux etiġi investigat. At ma kont investigat la fl-ewel xur wara dak l-attentat u lanqas fil-prezent. Il-Ministru qed jagħmel din l minn minkejja min li kemm laħwa de Giorgio kif ukoll Vins Muscat il koħu b'mod separat implikaw fis-serqa tal-HSBC tal-2010. Sadan it-tant għadda xar ieħor minn min publikat il rapport tal-inkjesta pubblika dwar l-assassinju ta' Defni Karwana Galizja, rapport li fih it-tlet imħalfin għalu hekk. xandir pubbliku kien naqas mid-dovertija ta' imparzjalità Meta ma kienx korrettament u adeguatament irrapporta u tratta l t serji ta' korruzzjoni li ġew zvelati b'riżultat ta' ġurnalizmu investigattiv. Fi klim sempliċi li mħalfin kienu qed jgħidu lill-PBS naqas b'mod sfaċċat. Iżda llum xahar wara l-Ministru li huwa direttament responsabbli mix xandil tal-Istat mistoqsix għamel f'dan ix-xahar biex isewwi dan kollu minn għal x-azzjoni għal biss li hu ma jindahalsh u insista li xandir tal-istat huwa ibbilanċjat u li wassal bl-istess priorita il-messagġ tal-partijiet kolla. Bħuċimu u li l-lum il-veduti kolla f'dan il-pajis għet jinstamaw mod partikolari fl-ħabarit ta' tminja. Din l-istqarija jgħam għidba mill-istess autorita' ta' xandir li fl-ħarxu xhur immultat li l Malta Malta 5600 euro. Ironikament, u din donnu l-ministru Nesija, kien propju għal TVM naqas mill-li xandar dritt ta' risposta ta' deputat nazjonalista Jason Azzopardi għall istess li jinsisti li ma jindahalx fi xandir. Fl-ħar kell anke l-ġurnalist Mark Lorenza Mitz vela kif kelli ħafna nthil mill-PBS li mil ma ma kienx etaħalliħ fil-liberta li jahdem. Iżda l-Ministru Karmelo Abela jibqa' jinsisti li xandir tal-Istat u wieħed bilanċjat.